L-aġir ta' esponenti tal-Partit Nazzjonalista li ppruvaw jattakkaw l-inkjesta Igrant huwa reazzjoni ta' min huwa disprat. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat li tenna kif għadu ma semax min se jerfa' responsabilità ta' min poġġa bil-qiegħda u falsifika firem biex joħloq gidba fuqu u fuq familtu. Sostna li l-konklużjoni prinċipali mhijiex li ma nstabet l-ebda prova li tikkonferma li l-kumpanija Igrant hi tal-Prim Ministru jew ta' Martu Michel. Konklużjoni prinċipali tal-inkjesta hija li kien hemm min qabad karta iffalsifika he went or she went at lengths illi jagħmel falsifikazzjoni illi l-esperti qabdu minħabba ċertu affarijiet ċari ħafna, mhux biss ċari ħafna wara li tkun għamilt l-analiżi tagħhom. Mhux biss il-firem imma affarijiet oħra kien hemm iffalsifikati u allura kien hemm min poġġa biex jiffalsifika l-affarijiet. Ġifieri dik għalija hija l-konklużjoni prinċipali. Għal darb'oħra l-Prim Ministru Joseph Muscat tenna l-impenn tiegħu li l-inkjesta tkun ippubblikata kollha. Jien nappella li nħallu l-pulizija tkompli tagħmel xogħolhom. Ngħid il-verità ma nistenniex illi min ikun ilu jikdeb sena u nofs ħajoħroġ jgħid iwa qed nikdeb nammetti. Nistenna li min ilu jikdeb sena u nofs u jivvinta u jħarref jibqa' jippersisti fil-ħrafa tiegħu għax inkella qed jikkundanna lilu nnifsu għavolja irġulija kieku tgħid isma' veru għamil żball. Tkellem ukoll dwar il-bullying ta' tfal minħabba l-politika, diskussjoni imqajma minn Martu Michel dan hekk kif kien hemm min kważi ġġustifika dan it-tip ta' bullying bħassieħba ta' Simon Busuttil. Nikkonsla ruħi bil-kbir li naf li dawn din hija minoranza ċkejkna illi meta tagħmel dan kollu verament turi kemm ċkejkna. Għax il-maġġoranza l-kbira tal-poplu Malti wawċ rispettivament jekkux laburisti jew nazzjonalisti, rispettivament meħsib politiku tagħhom, rispettivament jekk jaqblu xew li ma' Joseph Muscat jew ma' Adrian Delija jew ma' kwalunkwe persuna huma nies deċenti. Mitlub jikkummenta dwar l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika ippubblikat fl-aħħar jiem u li qed juri vantaġġ kbir għall Partit Laburista, il-Prim Ministru insista dwar il-bżonn li l-Gvern iżomm saqajh mal-art. Imma sitwazzjoni tal-lum ta' wissu. Kwalunkwe elezzjoni mallem li kwalunkwe elezzjoni tibda minn bħal logħba futbol minn xejn u dik hija biex ngħidu hekk l-aħjar paragun li dejjem nagħmel u dejjem nfakkar lil kull minn hemm madwari m'għandix tikbrilna rasna, m'għandux ikun hemm sitwazzjoni fejn ma nkomplux naħdmu anzi huwa inċentiv biex inkomplu naħdmu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal kif f'dan ix-xenarju il-kwistjoni Igrant turi li l-Partit Laburista jaqbal underdog fix-xena politika Maltija. Dan għax meta tqis inkjesta skandaluża bħal dik fejn kien hemm impjana frame-up fil-konfront tal-pajjiż, xorta hemm ċertu istituzzjonijiet li l-attitudni tagħhom ibiss ta' naqra żballu daqshekk. Huwa qal illi kieku kien il-Partit Laburista li wettaq dawn l-atti skandalużi min jaf kemm kienu jsiru protesti. Tem jgħid kif quddiem dan kollu l-Partit Laburista huwa l-underdog meta mqabbel mal-establishment tal-pajjiż u għaldaqstant se jkompli jaħdem biex jum wara l-ieħor jikseb ir-riżultati għall-poplu Malti u Għawċi.